Huwa ċar li min kiteb l-Istrateġija Nazzjonali għaċ-Ċikliżmu ma jużax dan it-tip ta' trasport. Kien dan kliem il-President tal-Organizzazzjoni għaċ-Ċiklisti Michel Attartonna mal-Gazzetta di Malta Independent dwar l-istrateġija li kienet imnedija minn Transport Malta f'Novembru l-għadda. Isostniet li minkejja li huma l-unika organizzazzjoni li jiffukaw fuq dan is-settur huma ma kinux konsultati dwar is-sigurtà taċ-ċiklisti. Huwa ċar li l-Gvern mhux qed jagħmel dak kollu li jista' biex itejjeb is-sitwazzjoni f'Malta, tant li 1% biss qegħdin jużaw dan it-tip ta' trasport. Il-mira tal-Gvern hi li din ir-rata ta' ċiklisti fit-toroq Maltin titla' għal 0.2%. Il-ġimgħa li għaddiet numru kbir ta' studenti fost oħrajn għamlu mixja biex iwasslu messaġġ lill-Gvern sabiex issir xi ħaġa fejn tidħol il-bidla fil-klima. Hekk kif l-ammont ta' karozzi f'pajjiżna iktar ma jgħaddi żmien iktar qed jiżdied brata maġla. Kontrarju għal dak li qed jagħmel il-Gvern Malti, f'diversi pajjiżi Ewropew fosthom Spanja qed jaħsbu fil-ġenerazzjonijiet futuri u qed jaħdmu b'mod serju dwar il-kwistjoni biex inaqsu t-tniġġis fl-arja. Fl-aħħar xahar il-Ministru tat-Trasport Ian Borg minflok ħeġġeġ biex iktar Maltin u Għawċin jużaw ir-rota biex jivvjaġġaw minn post tal-ieħor kien qal li Malta qatt ma tista' tkun bħal pajjiżi u bliet oħra bħal Amsterdam. U kien tax jifhem li Malta qatt mi se titjib fejn jidħol it-tniġġis fl-arja, il-kultura u l-ġeografija u jekk se titjib se tkun qed tagħmel dan brata baxxa ħafna. Michel Attartonna saħqet li minkejja li qed jitwessaw it-toroq eventwalment din il-problema se terġa' toħroġ fi żmien li ġej, hekk kif din is-soluzzjoni mhix se tagħmel mirakli. Din l-istess strateġija hija meqjusa minn ħafna li mhix qed tagħti s-sigurtà meħtieġa u mhux qed tħeġġeġ biex iktar sewwieqa jevitaw l-użu tal-karozza privata tagħhom u minflok jużaw rota. Iċ-ċifri uffiċjali juru li fl-aħħar sena kien hemm żieda medja ta' 78 karozza kuljum f'pajjiżna.